Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. Illum fil-Knisja qegħdin niċċelebraw it-tifkira ta' San Girgor il-Kbir, Papa u Dottur tal-Knisja. Kien Papa li ħadem ħafna sabiex il-poplu ta' Alla jista' jagħmel esperjenza ta' Alla, din kienet ix-xewqa profonda fil-qalb tiegħu. Mod partikolari llum ejjew nitolbu għall Papa nżommu fi ħsiebna il-Papa Franġisku, nitolbu anke għall mexxejja fil-Knisja tagħna sabiex jarfu jqarbuna aktar sabiex nagħmlu esperjenza ta' Ġesu. Sabiex niċċelebraw kif jixraq din l-Ewkaristija, ħuti ejjew narfu ħtijiet. Nistqar l-Alla li jista' kollox u li l-komputi li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil, bil-ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqaddsa Marija dejjem Verġni, lill-Anġli u lill-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Nofru dan is-sakrifiċċju tal-Qudiesa skont il-bżonnijiet tal-familja Gatt. Nitolbu. U Alla, int taħseb fina biħnina bla tarf u taħkem fuqna bl-imħabba għat-talb tal-Papa San Girgor il-Kbir, sewwab l-ispirtu tal-erf fuq dawk li lilhom afdajt tmexxija fit-tagħlim biex il-ġid li jiksbu n-naġ qadisa tiegħek jisfa ta' għena għal dejjem lir-rajja tagħhom. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostolu l-Korintin. Ħuti, ħadd ma għandu jitqarraq. Jekk xi ħadd fostkom jaħseb li hu għaref f'din id-dinja, ħajjiblih biex isir għaref. Għax l-erf ta' din id-dinja hu bluha quddiem Alla. Għax hemm miktub hu li jaqbad l-orrief fil-ħażen tagħhom. U terġa' il-mulej jaf li firħa huma l-ħsibijiet tal-orrief. Għalhekk ħadd ma għandu jiftaħar bil-bnedmin għax kollox hu tagħkom, sew jekk Pawlu, sew jekk Apollo, sew jekk Kefa, sew jekk id-dinja, sew jekk il-ħajja, sew jekk il-mewt, sew jekk iż-żmien ta' issa, sew jekk li ġej. Kollox hu tagħkom u intom ta' Kristu u Kristu ta' Alla. Il-kelma tal-mulej. Tal-mulej hi l-art u kull ma fija. Tal-mulej hi l-art u kull ma fija. Tal-mulej hi l-art u kull ma fija, id-dinja u kull ma jgħix fija. Għax hu fuq l-ibħra waqqafa u fuq ixmajjar fis-sod qiegħda. Tal-mulej hi l-art u kull ma fija. Min jista' jitla fuq il-għolja tal-mulej? Min joqgħod fil-post imqaddes tiegħu? Min għandu jdeħinda fuq qalbu safja, min ma jagħtix ruħu għal fruha. Tal-mulej hi l-art u kull ma fija. Dan ikollu barka mingħand il-mulej u l-ħlas li ħaqqu minn Alla is-Salvatur tiegħu. Dan hu n-nisel ta' dawk li jfittxuh, li jfittxu l-wiċċek Alla ta' Ġakob. Tal-mulej hi l-art u kull ma fija. Alleluja, alleluja. Ejjew warajja jgħid il-mulej u nagħmilkom sajjieda tal-bnedmin. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Darba il-kotra bdiet tross fuq Ġesu biex tisma' il-kelma ta' Alla. U kien qiegħed f'xatt il-għadira ta' Ġenazzaret u ra żewġ dgħajjeż qegħdin max-xatt
Is-sajjieda kienu niżlu minn fuqhom u kienu qegħdin jaħslu ġbiek. Tela fuq waħda minnhom li kienet ta' xmun u talbu jaqla kemm xejn il-barra mill-art. Imbagħad għad bil-qiegħda u beda jgħallem lin-nies mid-dgħajsa. Meta temm li kellu jgħid qal lil xmun aqdef il-barra fil-fond u kalaw iġbiek tagħkom għas-sajd. U jiġbu xmun u qallu Mgħallem, għamilna lejl sħiħ nitħabtu u ma qbadna xejn. Imma laqiet tgħid int ħankala iġbiek. U hekk għamlu. U qabdu kotra kbira ta' ħut li ġbiek tagħhom kienu għoddu inqasam. Għalhekk għamlu sinjal lil sħabhom li kienu fid-dgħajsa l-oħra biex jiġu jgħinuhom. Dawk ġew u imlew iż-żewġ dgħajjes hekk li għal ftit ma jrqux. Xmun Pietru kif radan inxteħed f'riġlejn Ġesu u qallu dbiet minni mulej għax jien raġel midneb. Għax baqgħu tassew mistaġba kemm hu u kemm dawk kollha li kienu miegħu għal dik il-qabda ħut li qabdu. U hekk ukoll ġralhom Ġagbu u Ġwanni ulied Żebedew li kienu sħab xmun. Imbagħad Ġesu qal lil xmun tibżax, minn issa il quddiem tkun taqbad in-nies. Meta imbagħad resqu id-dgħajjes mal-art, telqu kollox u marru warajh. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Ebda erf tad-dinja ma jista' jagħtina s-salvazzjoni imma biss dak li jiġi minn Alla. Nitolbu għalhekk u ngħidu Alla tagħna isma' it-talb tagħna. Alla tagħna isma' it-talb tagħna. Int li int il-kelma ta' dejjem wetta it-tajjeb li l-Papa u l-Isqfijiet jagħmlu fid-dinja nitolbu. Alla tagħna isma' it-talb tagħna. Int li ġejt biex iddawwal lil dawk li jinsabu fid-dlam, mexxi l-passi tal-bnedmin kollha fit-triq ta' slim nitolbu. Alla tagħna isma' it-talb tagħna. Int li inti t-tieba fuq kull tieba, birek il-ħidma ta' dawk li jduru bil-morda u l-anzjani nitolbu. Alla tagħna isma' it-talb tagħna. Int li bat lil-ibnek isejjaħ il-bnedmin ta' qalbhom niedma. Għati lilna l-kuraġġ li nħallu kollox biex nimxu warajk nitolbu. Alla tagħna isma' it-talb tagħna. Fiskit ta' qalbna nippreżentaw lil mulej it-talb personali tagħna. U Alla li ibnek Ġesu Kristu fdejt lill-bnedmin kollha. Għatina nitolbuk li nħabirku ħalli kull bniedem jikseb il-frott tas-salvazzjoni. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Birek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna dan il-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Imbierek Alla għal dejjem.
Imbira kint mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna dal-inbit li qegħdin nofrulek frotti tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-Ruħ. Imbierek Alla għal dejjem. Tolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Aħna nġeddu t-tifkira tal-Papa San Girgor il-Kbir. Se nofrulek mulej il-vittma qaddisa li bis-sakrifiċċju tagħha ħfirt id-dnub tad-dinja, għamel din l-offerta tkun ta' ġid għalina bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna il fuq. Niżżuħħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej Missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-ferħ li l-Knisja tiegħek fit-tifkira ta' San Girgor il-Kbir, int tqawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħaħa fil-erf bit-tagħlim li hu xandar u tilqa' t-talb li jagħmillek għall-ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla għeda Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti. Is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tassew int mulej, int lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien sejjenata biex minn raj ħibati ħajl ħobs, radd il-ħajr, qasam ta' lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' radd il-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu s-Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerreda mad-dinja kollha u taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'kutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħennarina il-koll nitolbuk. Għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Alla Marija, ma' San Ġusepp ir-raġel ġust tagħha, mal-Apostli San Girgor il-Kbir u l-Qaddisin kollha.
li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamilli magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu s-Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk dak fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina illum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex ikunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom islim nagħtikom islim tiegħi. La tħarix lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija islim u l-għaqda li jien trid fiha int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Jew nagħtu sinjal ta' paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħen għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħen għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Dan hu Ġesu, dan hu l-ħaruf ta' Alla li jneħħi d-dnubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistroqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, stejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejn.
Jew flimkien nitolbu 3 Ave Marijiet li Omna Marija talbitna minn dan is-santwarju. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Marija Alla, tlob għalina mtimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Nitolbuk mulej biex kif tqawwina bi Kristu il-ħobbs ħajtana, hekk ukoll tallimna bi Kristu li mgħallem tagħna, ħalli fit-tifkira tal-Papa San Girgol il-Kbir nitalmu l-verità tiegħek u nuruha fil-emil tagħna bl-imħabba. Bi Kristu Sidna, il-mulej magħkom. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu u s-Santu. Immorru u ngħixu fil-paċi ta' Kristu.